Kienet aħbar illi ħadd ma xtaq li tasal il-ġurnata li jisma' il-mewt ta' Robert Arrigo ġabet magħha dieqa fost kulħadd, speċjalment dawk li tul is-snin ħadmu qrib tiegħu fil-Partit Nazzjonalista, fid-dinja tal-isport, fil-qasam turistiku u fost il-komunità ta' Taslima. Arrigo jibqa' mfakkar bħala ex viċi kap tal-Partit Nazzjonalista u membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista sa mill-2003 u kellu 67 sena. Mela ħarġet l-aħbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien min tal-ewwel wassal il-kondoljanzi tiegħu lill-familja Arrigo. Persuna li mhux biss ħabb il-Partit Nazzjonalista ma ħadem għall-ġid tal-pajjiż, għall-ġid tal-partit kif ukoll partikolarment għall-ġid tal-qasam tat-turiżmu f'pajjiżna. Robert Arrigo kien miżżewweġ lil Marina u kellhom żewġ titfal, Andrew u Ellen. Apparti x-xogħol imprezzabbli li wettaq tul is-snin fil-politika u bħala chairman tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista, Robert Arrigo serva wkoll bħala President tal-Klabb tal-Futbol Taslima Wanderers, bħala Viċi President ta' Neptunes u kien sindku ta' Taslima. Manet News jikkummenta s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. F'dan il-mument ċertament il-ħsibijiet tagħna ikunu ma' Marina u l-kumplament tal-familja. Arrigo f'dan il-mument li żgur diffiċli għalihom. Ħadna wkoll il-kummenti tal-ex Prim Ministru ex kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi. Kien raġel li kien jaħdem fil-politika mal-kostitwenti tiegħu u man-nies li kienu jafuh matul is-sena kollha, jiġifieri ma kienx jaħdem biss lejlit l-elezzjoni ġenerali, ma kien jaħdem matul is-sena kollha, matul il-perjodu kollu. Iktar viċin illum stess f'kummenti li għaddew ma' nies oħrajn, nies li kienu jafuh. Li qalu li kemm kellu qalbu tajba. Jiġifieri kien jagħmel il-ġid anki mingħajr ħafna daqta trombi. Robert Arrigo jibqa' mfakkar għal kontribut imprezzabbli li tagħtu l-snin fis-settur turistiku kif jispjega l-President tal-MHRA Tony Zara. Tliftna pioneer, tliftna kolonna kbira għaw Malta kemm fit-turiżmu u kemm fil-ħajja soċjali. Ma' dan l-istazzjon tkellem ukoll l-ex Kummissarju Ewropew Tonio Borg. Irrid ngħid li hu dejjem tal il-partit, qatt ma ħamel il-partit, dejjem ta'. U l-partit verament kien jħobbu u naħseb li l-votanti jurew f'elezzjoni waħda wara l-oħra li mhux biss tela ma tela minn żewġ distretti. U ħadna anke l-messaġġ tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Marina, Alan, Andrew, kuraġġ. Naf li dan huwa mument diffiċli għall-familja Arrigo kollha. Pero kif dejjem lil Robert sibtu ta' spalla, nassigurakom li se nibqa' nkun magħkom hemm għalikom u għall-familja tagħkom. Robert, grazzi ta' dak kollu li għamilt għal pajjiżna. Intant, il-Partit Nazzjonalista kif ukoll il-kumpanija Net Media waslu l-kondoljanzi tagħhom lill-familja Arrigo.